Cecil Jones, kandidat għal Kul cool Europa. Cecil, għalli xie t-kontesta dell elezzjoni um, Biex nsir membru parlamentari Ewropew. Imma għandek xie għan, ovvijament, għan politiku għalli taħseb li t-tajjeb għal Parlament Ewropew. Ija, dak forsi dak l huwa u għagġenetiku saċertu pont, minnħabba l-karriera fil-passat ta' missieri li kellu l-partit ta' Jones. Jiftakru so... uh, l lawċin specialment. Sawa pero però din id-darba jgħat n-kontesta għal għandi vizjoni, għal-soluzjoni għal-Malta fil-qasam importanti tal-immigrazjoni. s U Šie għi din il-vizjoni. ifem, din il-għi għal vizjoni ta' soluzjoni fil-sens, il li għi għiħat rittijara il il-picture fit-total taħħa. Xinija, propjament, il-problema. U, sawa, t soluzjoni għandek. Ġifti Għax donnu ħatta t-mażin għax il-problema. Lemna, s-soluzjoni hija di, għan in a few words. L-Unjoni Ewropea trid bil-fors t-federalizza il-borders ġodda taħħa. Dana bħal metanti għandek għal għaxtrajt l madwara u l-fens trid Ma tistax fejnu. Issa, l-Unjoni Ewropea tit-federalizza l-borders tagħha, jiġifieri trid timmonitorja anki l-baħar il il-linja sar tagħna. Sawa? issa dan l-Unjoni Ewropea mhix qiegħda tagħmlu. Kif nafu, pruvajna kemm il-darba ħafna burokraziji għandha raġunijiet tagħha miex mhijiex qiegħda forsi qiegħda tagħmlu, dak mhux qed Pero fil-qasam -fil tal-immigrazzjoni, Uħet rrit jiftakar illi għal-kemmu ħna staqsajna l-Unjoni Ewropea biex tejna u din għal-tenna le, għamlu għajntom il-bicċa ta' xol. Irridu niftakru illi l-Unjoni Ewropea ġo Brussel bis għam miktar minn miljon rrafuġat, Immigranti illegali. Iminti, 3.000 imigrant illegali għalija għal-Unjoni Ewropeja Però Pero għalina jja ħafna. Għalix hija ħafna. Aħna dajsa zaħira marbuta ma vapur gbir. U diħal li ma fuq dan id-dajsa, u d-dajsa eventu li ħatere. Et jekkużawna l-Medicine Sun Frontier, sawa illi ħana maħnix edin nieħdu l-immigranti adekwatament, għand rapport għawek kulurit taħħom, sawa jek forsi il-kamra għedin nafu nafu Ma jnix nkun nafu il-soluzjoni tijak, xini? Il-soluzjoni tijaj ija. Niftit Niftħu l-immigration għall-Europa, għall-Afrika. U kiku inti xtaqmel il-fat li dawn il-dajes li għedin jitħlu għawnek u nsalvaw l-immigranti fil-bahar, daw tibatom l lil li l-Libja? Le. Le, ma nibatom x lil li l-Libja. Għal-raġunijiet varji, sawa, għem minnom għet jahrab minn gwerra, sawa, u għem minnom minn iħat jiprofa jgħamil ħajja ħjar. Niftakru li għahna l-Maltin fl-1900 u xejxej, John New York, meta konna ħafjien, u għazbis nitkelmu bl-Inglis. Aħna konna bħalo. li sem KUL europa Koherenza, unita, libertà. Fl-ħar elezzjoni tal-Parlament Ewropej għon ftiġiftin għal-izjet minn 60 vot. Dima, 60 Ma' t-skoraġik xemma biex terġa. Xinu ma' ċansis tijak? ċansis tijaj? Jien ma' nħaris li għom daw li ċansis. Jien għandix platform, għandix argument, għandix vizjoni biex nikontesta u nara emx ħattijħor li għandu di l-istess vizjoni li forsi għet jikontesta għabli u nizen. Jiena rajt illi memħat li għandu soluzjoni kif għatt ftit minuti ilu, jiena għandu soluzjoni, soluzjoni forsi li kontroversjali, pero jie soluzjoni, soluzjoni umanitarja, soluzjoni politika, fuq kollox politika. Ima il-fat, il-ċans istijak, fl-ħaj mill kontesta ma Zawx partiti gbar, uħuż minnom kandidati u ma gbar iġbiri, dana jekan għalli seġġib l-luf, eċirin ta' luf, mandek titla. Mint ma' taqtax għalbek minn tal-fattur? Aħna Malta, tajna għalbna li l-morru fl-Unjoni Ewropea. Aħna tajna għalbna li nitfaw 5 seġġijiet f'parlament parlament ta' iktar minn 700 mit Iġi finti musa taqta għalbek? Assolutament. Fti domandi ta' malajr, kif ikollok fuq id divorzju Iva jew le? Sempliciment Iva jew Iva. Iva jew Iva. Eh, Taħseb li taqbel li għandu jkun hawn kaċċa fir-rebbija. Jiena nemmenu fil-fatt inkludejta fil-mandat tiegħi illi jekk niġi elett jiena se nfittex għal fondi biex jiġu sussidjati holidays tal-kaċċa xolli sussidi ta' veru, ġifiri, biex il-kacċaturi jistaw jaffordjaw, jisifru u jamlu kacċa ta' veru. Il-raġuni miħiex politika, għal-kem għedni politika politika politikallum. Il-raġuni jiveri sempli, veri sempli. Et jimbena kullim kien l-spazju biex jesiri il-kacċawek et jċkien. Ta' bel-monjoni ċivili bejn l-omosessuali. Din, this is a very broad question. Is it I I is. din, din, li din, din, li din, you you be more specific? din, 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 kontra l din, assolutament. Nemmen, illi huma nis sensittivi ħafna u din, validi din, U għandhom ikollhom id-drittijiet tagħhom, m'għandhomx ikunu diskriminati, dak żgur. Kulħadd jaf il-Membri Parlamentari Ewropew għandhom pakket finanzjarju pjuttost tajjeb, ġifiri. Huwa dan li qed iħajrek biex tikkontesta daw l-elezzjonijiet? Nefim nilgħu, naħseb jekk ngħidlek tkun banali jekk ngħidlek li ma jinteressanix pakket finanzjarju, però nistaqsi. L-ispejjeż x'inhuma? L-ispejjeż ta' l-ispejjes tal-li jena nkun membru parlamentari b'dan il-pakket. Net package u sostanzjali u da kull ħatja. U l-ispejjes xenuma. Jammin, b'nix membru parlamentari, ma saċni l-ispejjes. Għasjena, pero perswas l-ispejjes u enormi. Għamilt lobbying f'dan il-tip ta' f'dil kampanja, kif għaddej? Xed jajdu l-ek il-nis, ma ta' tkellimum? Jena opinjonijiet mixt. Għaw ħafna mizinformazzjoni fħal il-Maltin u daħna nakkuza l-Gvern u forsi għanki il-Broadcasting Authority b-mod dirett tal-li l-informazzjoni vera miex edha tenata l viewers sana. Per eżempju, dan il-kast tal-Lampedusa, case in point, Aħna jiftaħt il-television jiena, jiftaħt il-television jiena u rajt il-petrol bolt maltija, sawa, bil-edatati l-ħabel l-klandestini un bat l-istoria zvolġiet illi li italjani r-rifjutawna ment il l-verita kienet illi l-vapur kien fil-bahar malti sawa u l-maltin maħarġu xa s-sokkors Għanzi, ħarġu ħarġu program taljani jismu l-lejjene il li talawanki fuq il-vapur all right ġabu lajnuna medikax kienem d-dizastru emmek all u bċimot raw xamlu, il-Maltin maġewx. Ġewwa Malta intervistaw il-Maltin u l-Maltin sempliċ għal-għulom, aħna ma' fermarnix biex namlu s-sokkors, għallura aħna ma' Dik miħiex risposta morali, miħiex risposta umanitarja, miħiex risposta laqqas politika, niftakru illi l-Europa kolla ratu dak il-program, il-verita, għalix il-Maltin għetġu mizinformati. Fiftit klim, għalix għanna nifutaw l sessil Jones dal-elezzjonijiet. Um, jiena l-informazzjoni naddija kifini, jiena n-divizjoni, jiena n mandat um, wahda minnomu il namlu burden sharing program, nieħdu għahna ir-rigni tijaw fidejna aħna stess, billi natu passaport malti l-immigranti u nifthu l-immigrazjoni għall-Europa. Um, Din issolvi solvi l-problema u koll tal-umanitarja li qed għakkożawna bie l nah, mux nżommu uh, dawn in nies b adekwat. Niftakru illi biex nispjega ħaġa ta' malaj, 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 malaj. Din hija Malta. Dan għal-bahar ta' għana, għara kemmu kbir. Danu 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 l-baħar kbir. Dan għal tal ingliżi wara għara kemmu kbir Tajjeb, u ħadna pjaċir bieħu zammejnieħ, għalli xaħna stajna l-istadu fieħ, u xed t-sajna Iżda, fil konfronta din il-problema tal-immigrazjoni, dal-bahar kollu għet jaħdem kontrina. Mela, nistaqsi, xinu chances illi l-immigranti li jitil u dajes mitlu fin, se jispicċaw fil-bahar tana. Il-ċansiz u ma' gbar. U għandħat li d-għati soluzzjoni għati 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 ta' ok? Namluh b'mod mod sensittif. Jekk l-Unjoni Ewropea ma joġobiex, affari tagħha. Din id-dajsa edha tere. Jiena qed il-vapur. Il-vapur mhux qed jagħti każ li d edatere, tere. L-ilma dieħel ġodal ġu din id-dajsa u aħna din id-dajsa nitfaħ fuq il-vapur. Cecil Jones, nirringrazzjak. Grazzi lilek. Thank you.